Fix-xhur li għaddew kelli ħafna ntħil mill-PBS li ma ntħil ma kienx qed iħallini fil-libertà li naħdem skont il-prinċipji ġurnalistiċi tiegħi u kien ċar li qed ifixkel il-lealtà tiegħi lejn l-udjenza. Hekk kiteb post fuq Facebook il-preżentatur Mark Lawrence Zammit li sa ftit tal-ġimgħa ilu kien jippreżenta l-programm l-erba' fost il-ġimgħa. Fl-istess post huwa konferma li mhux se jibqa' jmexxi u jippreżenta dan il-programm u huwa qal li ħadin id-deċiżjoni ferm qiebsa minħabba li fix-xhur li għaddew kellu ħafna ntħil mill-PBS li ma ntħil ma kienx qed iħallih fil-libertà li jaħdem kif suppost. Mark Lawrence stenna li l-lealtà tiegħu kienet għadha u tibqa' lejn il-poplu u mhux lejn il-poter politiku. Dan jikkuntrasta bil-kbir ma dak li qal iċ-chairman tal-PBS hekk kif għalih l-istazzjon nazzjonali huwa stazzjon imparzjali u qatt ma ħares lejn wiċċ Huwa stazzjon imparzjali iwassal l-aħbarijiet kif suppost għandhom ikunu mingħajr ma jħares lejn wiċċ ħadd. Mark Lawrence Zammit qal li din hija l-aktar deċiżjoni qiebsa ta' ħajtu għax din kienet l-aktar ħolma kbira ta' ħajtu. Imma anke l-akbar ħolma ssir ħmar il-lejl jekk ma tgħixix fis-sewwa mal-kuxjenza. Mark Zammit żied jgħid li issa se jkompli b'xogħlu mat-Times of Malta. Intant b'reazzjoni għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg saħaq li l-imħalfin din il-ġimgħa sabu li l-PBS ħati ta' nuqqas ta' imparzjalità li saħħet l-impunità li waslet għal qtil politiku. U ftit tal-jiem wara Robert Abela kompli dajjef il-ġurnaliżmu u l-istituzzjoni tal-PBS u għażit jgħid li dan kollu mhuwiex aċċettabbli u Robert Abela ser isib il-Partit Nazzjonalista jieqaflu hekk kif qiegħed jikkunsidra l-għażliet kollha, inkluż azzjoni legali biex iżomm lill-gvern milli joħnoq istituzzjoni oħra u jużaha għall-iskopijiet partiġjan tiegħu.